L-avvenimenti fil-programm tal-Opra Fawdex din is-sena ser jibdew mill-bidu ta' dan ix-xahar. Il-ġimgħa ser jittella l-kunċert operistiku Eufonija li jkonsisti fi 17 il-biċċa mużika bis-sem ta' solisti Nikola Sajd u Niko Darmanin u b'orkestra ta' 36 element taħt id-direzzjoni ta' Mariella Spitieri Ċefaj. L-orkestra se tinkludi mużiċisti professjonisti u ukoll semi professjonisti għawċin għaliex huwa importanti għalija bħala għawċija li inrawwem il-kultura mużikali, kulturali u li l-għawċin ikollhom ukoll abilitajiet u opportunitajiet li jipparteċipaw f'orkestri u kunċerti ta' dan it-tip. Ġimgħa wara, Symphony of Lights se jitrasforma lil Santa Lucia f'park miftuħ u mdawwar għal pubbliku. Żewġ appuntamenti ewlenin ta' dan ix-xahar huma Mala Forza del Destino tal-kompożitur Taljan Giuseppe Verdi fit-Teatru tal-Opra Aurora u Tosca ta' Giacomo Puccini fit-Teatru Astra. Fit-tnedija tal-programm l-Opra Fawdex, il-Ministru Clint Camilleri qal li permezz ta' dan il-programm u bis-siem ta' tant artisti professjonali u volontiera Fawdex għandu post uniku fuq il-mappa kulturali internazzjonali. Kompla jgħid li l-Opra mhijiex biss ċelebrazzjoni ta' arti, imma opportunità li ta' tant nies flimkien tiġġenera l-ekonomija lokali u tagħmel l-għawċin kburin b'dan il-wirt kulturali. Apparti spettakli operistiċi fuq il-palk, tul dan ix-xahar hemm ippjanati taħdidiet, wirjiet u attivitajiet oħra kollha marbuta mal-opra.